Malta ser tkun l-ewwel pajjiż fid-dinja li teqret il-marda tal-epatite C. Għal dan il-għan, il-Gvern neda strateġija nazzjonali bil-għan li jikkura l-1000 persuna li preżentament qegħdin ibatu minn din il-marda kronika fosthom kanċer fil-fwied kif ukoll sirożi. L-ispeċjalista tas-saħħa pubblika Sasha Roif semma kif għal kuntrarju ta' dak li kien isir qabel, fejn ta' kull sena l-Gvern kien isifer 4 persuni fis-sena sabiex jieħdu l-kura. Min April li ġej il-pazjenti ser ikunu qegħdin jieħdu mediċina moderna f'Malta stess. Qal li ħafna drabi l-marda tkun fuq il-bniedem bla ma jinduna, sakemm il-fwied jibda jimrad u joħroġlu s-sintomi fosthom is-suffejra. Qal li wħud mis-sitwazzjonijiet l-aktar perikolużi huma l-kuntatt sesswali u t-teħid ta' droga. Ħafna drabi f'dawn is-sitwazzjonijiet il-persuna tiġi f'kuntatt mad-demm li jista' jkun infettat mill-virus tal-epatite. Biex inaqqas l-infezzjonijiet, il-Gvern jagħti siringi b'xejn lil persuni li jabbużaw mill-vizzju ta' droga. Fil-fatt fl-2016 tqasmu aktar minn 333,000 siringa. Waqt it-tnedija tal-Istrateġija Nazzjonali, l-Viċi Prim Ministru Chris Fearn spjega li wara n-negozjati mal-aġenti ntlaħaq ftehim illi l-Gvern ħallas lill-aġenti ta' din il-mediċina f'każ li l-pazjent ifiq. Dan bil-għan li sal-2025 din il-marda tinqered darba għal dejjem minn pajjiżna. Permezz ta' negozjati li għamilna f'daw l-aħħar ftit xhur mal-aġenti u l-importaturi ta' mediċini ġodda l-hepatitis C, irnexxielna nġibu prezzijiet li jagħmlu affordabbli għal pajjiż li nittrattaw il-pazjenti bil-hepatitis C ġewwa pajjiżna. Sabiex tirnexxi din l-istrateġija, l-Gvern ser ikun qed isaħħaħ il-miżuri ta' prevenzjoni billi jagħmel aktar monitoraġġ fuq gruppi ta' persuni li jkunu qegħdin f'riskju għoli ta' din il-marda, kif ukoll iqajjem aktar kuxjenza fost il-pubbliku.